Waqt il-programm Ekstra fuq ix-xandir nazzjonali, il-Ministru Jonathan Attard għall-Gvern Laburista kellu l-kuraġġ li jintroduċi il-kariga u l-uffiċċju tal-Kummissarju għall-istandards fil-ħajja pubblika u dejjem irrispetta il-konklużjonijiet li ħarġu mir-rapporti maħruġa mill-Kummissarju u ra kif itejjeb l-operat tiegħu. U din ir-riforma ejja nfakkar illi fi żmien gvernijiet nazzjonalisti kienet tissemma kien hemm white paper ukoll fuq is-suġġett imma tħalla fuq l-iskaffa. U forsi wieħed illum u tħajnsajt tifhem ukoll għalfejn tħalla fuq l-iskaffa. Staqsa lid-Deputat Nazzjonalista Darin Karabot u lis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino sar wara ir-rapport tal-Kummissarju għall-Istandards meta sab li 9 deputati nazzjonalisti sparparjaw flus pubbliċi u kif qed jaderixxu mal-kodiċi tal-etika li huma obbligati osservawhom il-membri parlamentari kollha, inkluż dawk nazzjonalisti. Aħna perfetti m'aħniex, però ċertament aħna ipokriti mhux se nkunu. Speċjalment il-mod kif naffrontaw kwistjonijiet etiċi. U naħseb li jekk ma fiha xejn is-sitwazzjoni ċertament hija sitwazzjoni spjaċevoli ħankun ċar. Ġifieri min ikun inkwetat dis-sitwazzjoni ngħidlu jew ċirkostanza spjaċevoli, però li aħna trattajniha b'ċertu responsabilità. Però wkoll kixfet l-ipokrazija fl-approċċ il-mod kif jitratta dawn is-sitwazzjonijiet il-Partit Nazzjonalista u l-mod responsabbli kif nittrattaw aħna bħala Partit Laburista mill-Gvern. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay għalli f'25 sena ta' gvernijiet nazzjonalisti laqqas biss kien hemm riżenja waħda mal-iskandli li seħħu dak iż-żmien. Irrefera għal każ meta fl-eqel ta' riċessjoni il-membri tal-Kabinett kienu taw lilhom infushom bil-moħbi ta' kulħadd mal-1.7 miljun euro f'żieda fil-pagi tagħhom stess. Dak iż-żmien il-Prim Ministru Lawrence Gonzi kien qal konna insensittivi. Jekk tfittex tagħmel Google search ħassiba mill-ewwel. Konna insensittivi u kellhom jiġu ritornati. Naħseb l-impressjoni li għandhom in-nies hemm barra hija li dawk il-1.6-1.7 miljun imqasma fuq il-membri tal-Kabinett dak iż-żmien ġew ritornati. Nixtieq tagħmel ftit analiżi kemm minnhom ġew ritornati. Jiġifieri tkun wiċċek ma jistħix biex tiġi hawnhekk titkellem fuq kumpens ta' persuna li jingħata f'dawn l-aħħar jiem. Meta ikkonfronta lil Piccinino u Karabot b'dan il-każ, dawn ħassuhom skomdi wieġbu, tant li s-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista infex f'dadja tajjat u gideb li dawn il-flus ġew irritornati. Madankollu minn mistoqsija parlamentari ikkwotata mill Leonid Mackay joħroġ li mal-1.7 miljun euro li ħadu bejnietom il-membri tal-Kabinett Nazzjonalista kienu biss 300,000 euro jew 17% tal-ammont totali li ġew irritornati lura. Dak li ġara f'daw l-aħħar jiem u dak li ma ġarax bejn l-2008 u l-2012 li kellhom jiġu ritornati. Id-deċiżjoni li jżidu il-paga bil-moħbi ta' kulħadd kienet ittieħdet mill-membri tal-Kabinett Nazzjonalista f'Mejju tal-2008 ftit wara l-elezzjoni ġenerali u fl-istess żmien li l-Gvern Nazzjonalista kien żied il-kontijiet tad-dawl l-ilma.